U anka li aħna ninnegaw ċertu konċetti, eżempju il-bżonn tiegħi li nħossni maħbub, ġifraw dill-idea llum fil-fatt aħna x'nafu li kultant għalhekk ix-xogħol qed ikollu ħafna enfasi llum il-ġurnata, okay? Għax x'inhu l-aqwa l-oppju llum il-ġurnata? Mix-xogħol u tintafa fix-xogħol. L-aqwa l-oppju u l-problemi tinsihom kollha kemm huma. Okay? Jien ninnota biss din hija impressjoni tiegħi u forsi xi darba nkan nirriċerkawha Malta. Jiena nara ma din hija l-esperjenza personali tiegħi li ħafna inquiries għall-għajnuna jiżdiedu wara shutdowns. Okay? Jiena issa li naħdem Malta, naħseb kważi 10 snin, jiena nirrealizza mix-xogħol kliniku tiegħi li r-rikjesta għall-għajnuna jiżdied konsiderevolment lejn ix-shutdowns. Ġifieri qed nitkellmu xahar festiv, ġifieri sal-Miliet jekk Alla jrid, u Santa Marija li għadu kif għaddu ġvera. Hemmhekk nara, issa jiena ngħid l-idea tiegħi huwa li x-xogħol huwa l-aqwa l-oppju u malli mbaxxi naqra għax għandi ġimgħatej shutdown, hemmhekk jibdew speċi ħirġin ċertu elementi forsi negattivi, kemm relazzjonali, kemm personali, għax illum ngħixu ġiet is-soċjetà where jisu din nikdbu ħafna fuq aħna u ġvera, we glorify busy. Noboda l-kultura jien. Illum kważi ejduli, tintaqgħux ma' xi ħadd li jgħidulkom kif inti bħalissa relax. Ħadd ma jgħidlek hekk. Ħadd ma jgħidlek, kulħadd jgħidlek gasma l-pjanċ għaddej għal Alla tiegħi. Kulħadd hekk jgħidlek, le? Fil-ħajja tiegħi bdejt li bej issib flaxija u l-ħadd filgħaxija propju nitfil Wi-Fi u triġi insomma. Okay? L-għunet kemm żidet li il-komunikazzjoni il-kwalità tar-relazzjoni biex ħaġa li nnotajt fija nnifsi jiena li malli nkun ħanixel il-mobile, il-Wi-Fi skużani, it-3 u it-3G, whatever, taqbadni ansjetà. Għax ovvjament jinnaf, kun ħadiħel messaġġ WhatsApp, jew email, u tgħid, u kważi riflettejt fuq jiena, qed tiġifieri jiena drajt ġismi dara jgħix b'din l-ansjetà. U x'inhuma l-konsegwenzi fuq Nikolas? Fuq is-saħħa ta' Nikolas? Dan l-istress, ansjetà li d-dera jgħix bija. U għalhekk jitlu hemmhekk is-psychosomatics tipo tal-effett fuq il-ġisem tagħna, kif aħna bħala kultura wkoll drajna ħafna ma ninterpretawx is-sintomi. Mela jiena għandi għaċtu fl-istonku. Ħureni. Ora miprezol jew xi ħaġa, Minflok nipprova niddeċifra x'qed jipprova jgħid li dak l-ġieħ. Mhux biex ma naħux il-pinnoli, nkunu ġusti fil-kliem. Imma x'inhu x'qed jikkawża? X'qed jikkawża? X'hemm fatturi fil-ħajja tiegħi ħanerġa' ngħid fis-sistemi li jinnopera fihom li mhux qed insew li jew li qed jikkawżaw li tipo ta' stress. Kemm nintaqa' anka ma' nies John li jgħiduli għax jien jekk taqta' li x-xogħol immut. Jiena wieħed mis-sabiħ tax-xogħol tiegħi huwa li x-xogħol tiegħi laqqani ma' nies ħansejħolhom hekk working class. Okay? Sa nies li aristokratiċi li ma konx naf li jeżistu Malta, nies li huma milli jgħidu biljonari li ma konx naf li jeżistu dat-tip ta' nies Malta. So ix-xogħol tiegħi għandi l-privileġġ li laqqani ma' kull strata nies speċi normali bħal ħafna minna, U hekk nirrealizza ħafna li ħafna midrabi John ix-xogħol u għalhekk jien nemmen fil-bilanċ. Għalhekk nemmen fil-bilanċ u nemmen li rridu nagħlmu l-tfal. Jiġifieri aħna ngħidu ħafna xi-xogħol sal-mura tal-ġisem, okay. U kważi huwa preġju li tfal speċi jarawna ħin kollu ħabrieka u ninvestulhom f'bonds u nibatuhom l-aqwa skejjel u l-aqwa
u l-aqwa da, ma okej. Jekk inti għandek dik l-opinjoni tajjeb, ma tfal importanti li jarawna, nagħtu valur ir-rikreazzjoni tagħna, jarawna nirrilassaw, jarawna propju namlu ħilitna biex qattaw il-ħin magħhom, li bħalma nħobb ngħid jien, bħalma ninvestu fil-karriera tagħna, ninvestu f'pension plans, ninvestu f'ħafna affarijiet, il għaliex aħna wkoll m'għandniex anke ninvestu f'daw l-affarijiet li huma ovvji, li aħna hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq xi astrofiżika u x'vera, nitkellmu fuq konċetti ħansejħilhom hekk sempliċi, imma speċi ma dan kollu huma kunċetti li n-nies hemm barra qegħdin isibu sfida biex isibu l-bilanċ fihom. Mela, tlaqna?